Wara nuqqas ta' sentej minħabba l-COVID-19, is-sibt li ġej se jkun qed jirritorna l-Festival ta' ċikkulata fil-Ħamrun organizzat mill-Kunsill Lokali ta' din il-lokalità. Il-festival se jkun ikkaratterizzat minn stands armati ovvjament biċ-ċikkulata iżda mhux biss. Ħafna minnhom se jkunu magħmula kompletament miċ-ċikkulata bl-iskultura f'din il-ħlewwa ma tonqos. Net News tkellem ma' Tiziano Cassar, dulċier li qed jaħdem fuq skultura mdaqsa magħmula miċ-ċikkulata u li se tkun lesta kompletament waqt l-istess attività. Naħdem struttura ta' raġel politwil. Ovvjament bdejt billi fassalt il-ħadid dak li għandi bżonn biex tinħadem l-istruttura. Wara minn hemmhekk tlaqt nuża ċikkulata li biex inkun nista' nibda nibni il-modell tal-istruttura. Ovvjament bħala xogħol toħodlok illa għaliex tagħmel l-affarijiet pereżempju tipprinti l-affarijiet to scale biex tkejjel isien tara l-proporzjonijiet u tibda timmodella u tibda tfassal. U għalina li bħalissa x-xogħol li qed isir f'laboratorju apposta fil-waqt li spjegana kif eżatt tinħadem iċ-ċikkulata biex wieħed ikun jista' jagħmilha fi skultura. Ovvjament bħala ċikkulata nagħmel taħlita ta' ċikkulata bejn glucose u ilma u ċikkulata. Ovvjament ċikkulata tkun ittemprata biex inti ovvjament meta tħaddimha tkun iktar komda, iktar flessibbli biex inti tibni. Letteralment biex nagħmilha fi kliem sempliċi iċ-ċikkulata tinħadem isa bħal tafal. Il-Festival ta' ċikkulata se jkun qed jibda fil-5 ta' wara nofsinhar jibqa' dej sa nofs il-lejl. Se jkun provdut post għal parkeġġ għal dawk li attendu għal dan il-festival fl-iskola ta' Marija Reġina u dik ta' Marija Assunta. Bla bda dubju il-festival se jkun avveniment uniku li għat il-viżitaturi opportunità speċjali biex igawdu firxa wiesa ta' prodotti relatati ma' ċikkulata fil-waqt li toħroġ ir-rabta storika li hemm bejn il-Ħamrun u l-produzzjoni ta' ċikkulata f'pajjiżna.